Id-deputat nazzjonalista Jesmond Muljet jgħid lil One News illi jemmen li għandu jittieħed vot ta' fiduċja fil-Parlament. Taqbel li l-Gvern jitlob vot ta' fiduċja fil-Parlament? B'xi mod tiġi stabilita b'mod ċar jekk il-Gvern igawdix maġġoranza fil-Parlament. Naħseb hija importanti għall-andament tiegħu biex jibqa' jaħdem normali. Jesmond Muljet sar it-tielet deputat tal-Gvern li qed jaqbel li għandu jittieħed dan il-vot. Muljet jiddeskrivi dak li għaddej minnu bħalissa l-pajjiż bħala kriżi politika li għandha bżonn soluzzjoni urġenti. Fejn din hija l-iktar kwistjoni importanti fuq l-aġenda tal-pajjiż illi qed tagħti kull kwistjoni oħra, jgħid Jesmond Muljet. Il-Whip Parlamentari Nazzjonalista David Aġus qal li fis-sigħat u fil-ġranet li ġejjin il-Partit Nazzjonalista ser ilaqqa kemm l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-Grupp Parlamentari tiegħu u ma eskludix il-possibilità li jitlaqqa wkoll il-Kunsill Ġenerali u dan biex tkun diskussa l-instabilità fit-tmexxija ta' Lawrence Gonzi. David Aġus qal dan meta dalgħodu kien qed jitkellem fuq ix-xandir tal-Istat. Tul l-istess programm il-Whip Parlamentari Laburista Joe Mizzi qal il-kap tal-Oppożizzjoni talab lill-Speaker biex ilaqqa b'urġenza l-Parlament u jintalab vot ta' fiduċja fil-Gvern għaliex il-kwistjoni qed toħloq instabilità fil-pajjiż. Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qiegħed imur kullimkien barra fejn huwa dmiru li jmur għand il-President biex jitolbu jxolli l-Parlament. Dan iddikjarah id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono f'kummenti li għadda dalgħodu lil timesofmalta.com. De Bono qal li l-Prim Ministru għadu ma marx għand il-President għaliex jinsab ossessjonat bil-poter. Sostna li huwa jħares lejn is-sitwazzjoni preżenti bħala waħda ta' kriżi kostituzzjonali u mhux waħda li tolqod biss lill-Partit Nazzjonalista. Qal li l-kriżi ta' bħalissa ma tistax tkun solvuta fih dan l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel ġuri tas-sena li kellu jibda llum mhux qed isir minħabba li l-akkużat ammetta l-akkuża li kellu dik ta' qtil. Dalgħodu fil-qorti Roger Aġus ta' 49 sena mill-Fgura ammetta li qatel il-martu Catherine b'daqqa ta' sikkina fi triq it-tempi neolitiċi f'Ħal Tarxien fit-13 ta' Lulju 2009. Il-ġuri kellu jibda jinstama dalgħodu quddiem imħallef Lawrence Quintano, iżda l-imputat għażel li ammetti u għalhekk ma kinux appuntati ġurati. Matul il-jum mistennija jinstemaw is-sottomissjonijiet taż-żewġ naħat bl-imħallef jagħti sentenza aktar tard. U l-jum ta' 2 ta' Jannar jimmarka eżatt 200 jum mill-bidu tal-lob ta' l-Olimpjadi għas-sena 2012. Il-lob tal-Olimpjadi ser ikun qed isir f'Londra bejn is-27 ta' Lulju u 12 ta' Wissu ta' din is-sena. Il-lob huwa meqjus bħala l-akbar avveniment sportiv internazzjonali fejn jieħdu sehem aktar minn 200 pajjiż. It-temp mistenni jkun imsaħħab bħal-bit tax-xita li jsir ftit imsaħħab, il-viżibilità tajba minn barra f'xi ħalbit tax-xita. Riħ moderata ftit qawwi mill-Grigal li jdur mill-Majstrali Tramuntana u jsir ħafif għal moderat għal ftit ħin. Il-baħar qawwi li jsir moderat b'imbagħad moderat mill-Majstral li jsir baxx. L-ogħla temperatura 13 grad, l-anqas temperatura 7 gradi, it-temperatura tal-baħar 17 grad, l-indiċi UV2.